Kienet estiża l-liċenzja tal-Malta Freeport Terminals id-dana 30 sena li ġejjin wara li ġew sodisfatti l-kundizzjonijiet oriġinali tal-ftehim bejn u l-Malta Freeport Corporation. Il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi enfasizza li l-estensjoni sal-2069 ingħatat mill-Malta Freeport Corporation wara li l-Gvern ivverifika li l-kumpanija ssodisfat il-kundizzjonijiet meħtieġa. Iva, il-Malta Freeport Terminals dawn l-aħħar snin leħaq it-target li kellu stipulat fil-kuntratt firmat fil-2008 li ikabbar il-numru ta' containers li handilja u qabes 3 miljun container fis-sena u apparti minn dan kollu għamel l-investiment meħtieġ skont il-kuntratt. Il-Malta Freeport Terminals hija ċ-ċentru ewlieni ta' trasport fir-reġjun tal-Mediterran u tikkontribwixxi 105 miljun euro fis-sena fl-ekonomija Maltija. Din l-estensjoni se tkun kruċjali għall-ekonomija Maltija f'kuntest ta' sostenibilità u anke biex jinħolqu aktar impjiegi f'pajjiżna. Issa aħna nħarsu il-qudiem li l-Malta Freeport Terminals jibqa' jaħdem qrib il-komunità biex nassiguraw li it-tkabbir ikun ta' benefiċċju għal komunità ta' Birżebbuġa u għal pajjiżna mod in ġenerali. Kif rajtu il-valur li jagħti l-Malta Freeport lill-ekonomija hija iktar minn 100 miljun fis-sena, ġifieri ammont qawwi b'saħħtu ħafna. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Freeport Terminals Alex Montebello stqar li l-kumpanija ra tkabbir sostanzjali f'dawn l-aħħar snin, tant li llum tinsab fit-12 post fl-aqwa portijiet tal-Ewropa u t-tielet l-akbar ċentru loġistiku għat-trasport fil-Mediterran. Iżda huwa fatt ukoll il-preżenza tal-Port Ħieles f'Birżebbuġa dejjem kienet kwistjoni ta' uġigħ ta' ras bil-Gvern jenfasizza li l-Freeport Corporation trid tikkontribwixxi iktar lejn is-soċjetà. Għal dan il-għand ħabbar il-proġett Green Boundary, inizjattiva fost diversi ta' responsabilità lejn il-komunità. Illum ftemna wkoll mal-Freeport Terminals fuq talba tal-Gvern li jagħmlu Green Boundary, ġifieri bordura ħadra bejn il-permezz ta' National Park bejn il-komunità u il-Freeport biex bekk il-komunità jkollha biex ngħidlek clear boundary bejn l-operat industrijali u dak lokali. Dan il-proġett ser jieħu 5,000 metru kwadru u se jservi bħala żona rikreazzjonali għall komunità u ser jikkonsisti wkoll f'parkeġġ li ser jkun miftuħ għall pubbliku kollu. Ser isir ukoll proġett biex jitnaqsu ħsejjes mill-Port Ħieles bil-għal li hawn ukoll jittaffa l-pisa residenti. Intqal li l-Malta Freeport Terminals għandha lan li tkompli tejjeb ix-xogħol tagħha u l-ambjent permezz ta' proġetti oħra simili fil-futur qarib.